Il-qort tal maġistrati id li l-kummenti li kien għamel l-eks kap tal-Partit Nazjonalista, Simon Buzuttil, u li bellużi. Damme ta' l-eks ministru tal-Finanzi, Edward Cicluna, kien nimdaħħal f-investigazzjoni dwar il-ħasil ta' flus. Il-gvernatura attuali tal-Bank ċentrali kien fetaħ kawza danni kontra segretarju ġenerali tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Popolari Ewropew dwar twit li publika fl tal tal-2019. Fizmin meta ċikluna kien qed jissemma bħala kandidat potenzjali għal-Kummissarju Ewropew. Simon Bozottil kien kiteb illi bħala pajjiż ta' zona euro ma jistax ikollna ministru tal-finanzi mdaħħal f'investigazzjoni dwar ħasil ta' flus. Għal ġit ta' pajjiżna xi għandu jitlaq issa għal-menu se kemmin għadda fismu. Xi huwa wieħed minn tliet eks ministri Laburisti investigati mill-qorti dwar ftejm ta' privatizzazzjoni għal tliet tal-Istat flimkien ma' Konrad Mizzi u Chris Cardona, izdukin kien ħas li twiti kkawża ħsara kbira. Il-Maġistrat Rejx il-Montebello ramit għal kollox dan l-argument fejn ir-rimarkat li dak li għal Sajmin Buzuttil li għal li kien l-avukat Peter Fenek ma kawza l-ebda danni fil-konfront ta' Edward Cicluna. L-eks ministru mfatti għammetta li kien involut fil-inkjessa maġisterjali li Buzuttil għame referenza li għaf tweet li publika. Waqt ismiħ dan il-proċess, Cicluna kemil darba ma' tendi xas seduti min kelli rit li ismu jitnaddaf. Fil-fat il-Maġistrat Montebello kienet waslet f'punt li jekk l-eks Ministru tal-Finanzi ma kien se prova l-kas, kien ifisser li mem lebda prova fuq dan il-libell.